Merħba Sinjuri, ġimgħa ġdida u bdiet dik il-ġimgħa li ħafna mhux biss Malta manka madwar l-Ewropa ilhom jistennew ħafna peress li hija l-ġimgħa tal-elezzjonijiet. F'Malta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali nhar is-Sibt li ġej il-jum tal-votazzjoni għalkemm diġà saru nxeħħtu xi voti nhar is-Sibt li għadda u se jkomplu din il-ġimgħa għadha tlieta pereżempju anke nhar il-Ħamis u din is-sena hija t-tielet darba li se tintuża s-sistema elettronika biex nhar il-Ħadd li ġej isir l-att tal-voti. Din is-sena ukoll daħlet is-sistema elettronika fir-reġistrazzjoni waqt it-tqassim tad-dokumenti tal-voti, ma fil-verità aħna dak li interessana mod ġenerali il-poplu Malti Wawċi l-att tal-voti li jsir mod elettroniku. Llum ras imbras ma' Ġefri Ellul, direttur fl-Uffiċċju Elettorali. Grazzi tal-ġejt il-programm. Nsellem lit-telespettaturi. It-tielet darba li ħadd intuża din is-sistema elettronika l-att tal-voti intużat fl-2019 fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-Kunsilli Lokali u fl-2022 fl-elezzjoni ġenerali. X'tallimtu minnha? Tallimna ħafna li b'din is-sistema elettronika ir-riżultat joħroġ ħafna iktar malajr. Ovvjament fl-elezzjonijiet ta' qabel, speċjalment meta kienu jsiru flimkien, konna ndumu saħansitra biex nodu tal-Parlament Ewropew sal-erba'. Sal-erba' bħala ġurnata. Sal-erba', iva. B'din is-sistema ma' it-tnejn filgħodu, kmieni filgħodu nkunu nafu r-riżultat uffiċjali. Però b'sistema elettronika li xorta ddum sa tnejn filgħodu biex ikollok ir-riżultat, x'inhi r-raġuni għaliex indumu daqshekk? Ovvjament inti meta jibda isir il-wiri tal-voti l-iskenjar, għandek proċess sħiħ l-iskenjar, l-aġġudikar, il-verifika tal-voti, u mbagħad inti hemmhekk wara li jsir dan il-proċess kollu, hemmhekk inti għandek 4 sigħat fejn il-partiti politiċi verifikaw dak ir-riżultat. Però sena waħda, ġifieri il-problema milli nara jiena għax qed tgħidli isma' ndumu sa tnejn filgħodu, għax dak il-proċess kollu li kien isir qabel u l-partiti kienu jqogħdu jaraw dak għadu jsir. Ekku, iva. Ġifieri dak li qed itawwal il-proċess fil-verità x'kien eħelsu iktar qabel. Ekku, għax aħna xorta dak il-wiri li jsir li kien isir qabel qed isir qabel jibda l-iskenjar. Meta jinfetħu il-kaxxi tal-voti, l-ewwel jitpoġġew kollha wiċċhom l-isfel u mbagħad hemm ħin partikolari fiex ħin jibdew jinkixfu il-polozz u ċekk u jibdew jintwerew lill-partiti. Dak jista' jinqabeż kollu fil-verità. Fil-verità iva, imma hija importanti ħafna li nżommu l-fiduċja wkoll li huma din jimmonitorjaw dan il-proċess. Ġifieri isu għandek żewġ sistemi allura li waħda tivverifika l-oħra biex inkunu ċerti. Ekku, tutier biex ikun hemm il-fiduċja u li kollox miexi kif suppost. Mis-sistema li ntużat fl-2019 u fl-2022 inbidel xi ħaġa se jkun inbidel xi ħaġa jew le? Fl-e-count jiġifieri fil-magna li tot u fil-proċess tal-iskenjar eċetera, dak ma nbidel xejn. Kull mu se jinbidel din id-darba ukoll biex inkunu iktar anka trasparenti mal-medja ukoll ħajkun hemm progress screen fejn ħajkun qed juri għal kull mejda għax fil-Parlament Ewropew għandna 13 il-mejda. Għal kull mejda ħajkun qed juri dawk il-voti li iddaħlu fil-ballot paper account, il-voti validi, il-voti invalidi. Allura hekk din diġà tkun informazzjoni tajba ħafna għall-medja. Barra minn hekk ukoll kemm mal-medja u anke għal dawk in-nies li wara l-perspex peress li fil-proċess ta' elettroniku inbidel daqsxejn il-daqq u mhumiex jaraw il-polozz tal-votazzjoni kemm qed itella kull kandidat, hemmhekk ħajkollhom progress ukoll bar, forma ta' bar chart, fejn kull kandidat ħajara l-bar tiela. Għal kull mejda. Għal kull mejda. Jiġifieri fi kliem ieħor kemm il-kandidati, kemm in-nies tagħhom, kemm il-partiti u anke il-ġurnalisti bħalna ħajkollna aċċess għal dawn l-screens biex inkunu nafu fuq kull mejda kull kandidat kemm qed jieħu preferenzi tal-ewwel att. Dejjem din tagħtu l-ewwel att. Tal-ewwel att il-bar chart mhux se jkun hemm l-ammont. Dan huwa żvilupp ovvjament għax issa jista' jkollok il-medja wkoll li tista' tħares lejn dawn il-bar charts u tista' tgħid isma' tieħu deċiżjoni isma' daw il-kandidati jinsabu fuq quddiem dejjem dak li għandu x'jaqsam mal-ewwel att ovvjament kif qatt inti. Però ħares meta jkollok sistema elettronika, is-sigurtà kemm hija importanti fl-att tal-voti? Importanti ħafna fil-fatt is-sistema elettronika tagħna hija ċentralizzata. Mhijiex imqabda ma' internet, m'hemmx wifi, hija ċentralizzata, is-servers kollha ġol counting hall. U anke kif konti qed ngħid fuq il-media app, din il-media app qiegħda wkoll magħluqa ġol counting hall. Jiġifieri l-aċċess qiegħed biss minn ġol counting hall. Min qiegħed barra ma jistax jaċċessa? Le. Min qiegħed jinnaf għawdex għas-saħħa tal-argumenti jew min qiegħed sqallija m'għandux aċċess għas-sistema li għandkom. Le, titħaddem biss minn ġol counting hall.
Nhar is-Sibt li għadda bdew jinxteħtu l-ewwel voti kemm tal-Parlament Ewropew u kemm tal-Kunsilli Lokali. Kif sejjer il-proċess issa? Il-proċess sejjer tajjeb, din kienet l-ewwel darba wkoll li l-advance voting irċevejna ammont konsiderevoli ta' talbiet għall-advance voting. Fil-fatt fejn is-soltu jkun 4500 vot wasalna ftit iktar minn 10,000 vot u din li ġelitna naħsbu iktar b'mod loġistiku għall-ammont kbir ta' nies li kienu ħajvotaw. Imma kom il-bqija kollox. X'inhi raġuni li aktar nies li jażlu jivvotaw kmieni? Bl-emenda li saret fil-liġi, ovvjament saret li inti tista' tapplika online, jiġifieri qabel ma kienx online, qabel tittiġi l-uffiċċju u tapplika, kif ukoll tneħħa il-ġurament. Ġifieri issa m'għadekx trid tieħu l-ġurament biex inti tiddikjara li għandek bżonn tivvota kmieni. Eżatt, għax ovvjament il-prerequisit hemm baqgħet jiġifieri li inti jew ħadd tkun imsiefer barra mill-pajjiż jew inkella li ħatkun rikoverat l-isptar fit-8 ta' Ġunju. Issa jmiss li jivvutaw għada t-tlieta u l-ħamis le hemm maqsumin dawk partikolari li ACs pereżempju dawk li se jieħdu seħħ il-proċess elettorali u anke l-Korp tal-Pulizija jivvutaw it-tlieta u l-ħamis jivvutaw l-isptarijiet. X'inhu jsir minn daw il-kaxxi tal-votazzjoni li diġà nxteħtu l-voti fihom? Ovvjament il-kaxxi tal-votazzjoni tal-kellna nhar is-Sibt minnhom li jibqgħu deħlin ġolli strong room, merfuwajn ġolli strong room. Imma biex nieħdu eżempju, pereżempju kellna l-elezzjoni fil-homes. Mela, għandek il-kaxxa mix, għax ġo home għandek nies ġejjin minn lokalitajiet differenti. Dawk il-kaxxi il-bieraħ bdew jinfetħu, jibdew jaqsmuhom lokalità biex imbagħad finalment meta jkollna l-att tal-kunsilli lokali hemmhekk imorru fuq il-lokalità tagħhom. Però sadattan dokumenti tal-vot jistgħu jibqgħu jinġabru sa meta? Iva, id-dokumenti tal-vot jistgħu jibdew jerġgħu jinġabru minn għada sal-ħamis. Il-ħinijiet ikunu mit-8 sas-sija u mit-3 sad-9, il-ħamis indumu miftuħin sa nofs il-lejl. Li jsiru żewġ elezzjonijiet fuq skala nazzjonali fl-istess ġurnata prattikament, xi sfidi toħolqilkom lilkom bħala Kummissjoni? Ara, jinħolqulna ħafna sfidi għax ovvjament inti għandek isek elezzjoni doppja u biċċa. U elezzjoni doppja u biċċa għax inti għandek ħafna barranin li ġejjin mill-Unjoni Ewropea fil-każ tal-Parlament Ewropew u fil-Kunsilli Lokali għandek dawk nies ġejjin mill-Unjoni Ewropea plus tar-Renju Unit. Għax dawn iż-żewġ elezzjonijiet fihom ġifieri hemm numru ta' elettori li fl-elezzjoni ġenerali ma jivvutawx. Eżatt. Kważi hemm il-fuq minn 800,000 vot f'din l-elezzjoni għaż-żewġ elezzjonijiet. Iġifieri dik biex tistampa d-dokumenti, biex il-pulizija pereżempju biex jaqsmu żewġ voti, iġifieri għandhom it-tul l-istampar tal-polots tal-votazzjoni. In-nominations, inti pereżempju fl-elezzjoni ġenerali għandek 300 kandidat, f'din kellna l-fuq minn 700 kandidat. Iġifieri inti pass, kull pass li għandek f'dan il-proċess huwa iktar minn fuq. Però minkejja kollox dan huwa eżerċizzju li intom ippreparati għalih, fis-sens għamiltu bħalu fi snin passati, allura tafu kif għandu jaħdem, ġifieri nhar is-Sibt li ġej m'għandniex nistennew. Le, m'għandux kun hemm problemi. L-attenzjoni ta' kulħadd mixħuta fuq il-ħadd li ġej imbagħad biex inkunu nafu min se jiġi elett fil-Parlament Ewropew. X'se jiġri mis-Sibt filgħaxija meta jalqu l-postijiet tal-votazzjoni? X'jiġri minn hemmhekk? Is-Sibt filgħaxija kif jalqu l-postijiet tal-votazzjoni fl-10 ta' billejl, il-kaxxi ħajibdew ġejjin ftit il-kumpless tal-voti in-naxxar. Hemmhekk tibda ssir ir-rikonċiljazzjoni tal-kaxxi, jiġifieri x'intefa' mal-ballot paper accounts, jibdew deħlin ftit ġol counting hall u hemmhekk jibda jsir mill-ewwel il-ftuħ ta' dawn il-kaxxi u jibdew jitpoġġew wiċċhom l-isfel, jinfetħu jibdew jitpoġġew wiċċhom l-isfel. U jibdew jitpoġġew fir-rekkijiet biex il-ħadd filgħodu fid-disa. Dal-proċess kemm taħsbu li tawwal? Aħna qed nikkalkulaw li sas-6 ta' filgħodu ikun lest. Jiġifieri l-kaxxi kollha jkunu daħlu, inħolqot ukoll sistema biex ir-rikonċiljazzjoni ssir iktar malajr, allura ndumu inqas u l-kaxxi jibdew jinfetħu iktar malajr. U mbagħad x'ikun imiss? Imbagħad il-ħadd filgħodu fid-9 ta' filgħodu jibdew jintwerew il-voti wieħed u kif tlesta kaxxa milli tintwera wieħed u mbagħad hemmhekk jibda il-proċess tal-iskenning. U hawnhekk fejn jidħol il-proċess l-antik, le? Ġifieri dan huwa parti mill-proċess l-antik meta tajt jintwerew fiżikament jintwerew lil wara l-perspex u kif titlesta dik il-kaxxa partikolari jibda l-iskenning tagħha. Awtomatikament mhux toqgħodu tistennew li jitlestew il-polot kollox inkella. Kif titlesta kaxxa tibda scanning kaxxa. Din interessanti li nsemmuha wkoll id-differenza bejn l-iskenning u l-att tal-vot. Hemmhekk hemm differenza, intom tagħmlu differenza bejn dawn iż-żewġ proċessi. L-iskenning
eja ngħidu qisu fotokopja elettroniku ta' dak il-vot. Jiġifieri aħna hemmhekk qegħdin is-sistema qiegħda taqra il-voti li hemm u dejjem qiegħda tistorjhom fid-database tagħha. Però s-sistema minna nifisha hemmhekk, u korreġini jekk kien iżbaljat, ħatkun awtomatikament qed tgħaddi dak il-vot fuq kandidat partikolari għax inkella fil-fatt dik hija raġuni għalfejn hemm l-screens li qegħdin tagħmlu. Ekku. Jiġifieri s-sistema tkun qiegħda talloka il-vot lil dak il-kandidat u tibqa' żommhom ġodan id-database. Imbagħad ovvjament wara li jiġi skenjat kollox, verifikat kollox u aġġudikat, għax aħna ovvjament jiġu aġġudikati il-voti dubjużi, hemmhekk imbagħad kif bdejna ngħidu għandhom dak l-ispen il-partiti. Dal-proċessi li semmejt ta' scanning, sa xħin taħsbu li jdum, ġveri beda ftit wara d-disa ta' filgħodu meta bdew jinqalbu l-voti, le? Sa xħin għandu joħorna? Aħna qegħdin naħsbu li jkun lest tal-ħabta tal-10 għal 11 ta' bil-lejl. U mbagħad hemmhekk jiskattaw daw l-4 sigħat. Mbagħad jiskattaw dawk l-4 sigħat kif il-partiti politiċi jagħmlu l-verifiċi tagħhom u mbagħad hemmhekk ikun jista' joħroġ ir-riżultat uffiċjali. Dak l-uffiċjali qed nitkellmu, però l-partiti ikunu diġà għandhom riżultat, idea tajba mis-sistema tagħhom, idea tajba mis-sistema li qed ittuhom intom ukoll, hemm xi ħin bejniethom maqbul li ma jistgħu qed jiddeċidu isma' sa dak il-ħin aħna mhux se niddikjaraw ir-riżultat. Le, m'hemmx ftehim mal-partiti biex ngħidu aħna dar ir-riżultat irid joħroġ dak il-ħin. Teknikament, jekk beda l-kxif tal-polot tal-votazzjoni u beda l-scanning tiegħu ngħidu fid-9:09 tal-ewwel kaxxi bejn wieħed u ieħor. Teknikament il-partiti meta jkollhom idea tajba ta' kif inhu r-riżultat, ta' x'inhu r-riżultat? F'dawn l-aħħar elezzjonijiet wara ftit scanning tal-kaxxi tal-votazzjoni, il-partiti politiċi kienu ġajt ikollhom idea tajba fejn se jkun ir-riżultat. Però mbagħad ikunu jridu jistennew iktar kampjuni, le pratikament. Eżatt, mbagħad jibqa' sejjer l-iscanning u mbagħad hemmhekk jikkonsolidaw il-ħsibijiet li huma jkollhom. Kemm hu differenti l-att tal-voti fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew mill-att tal-voti tal-Kunsilli Lokali? L-istess sistema ħadd intuża? Eżatt, ħadd Però tippreżenta ruħha diffikultajiet minħabba li għandek kunsilli differenti issa. Eżatt. Fil-Parlament Ewropew għandek l-isfidi għax għandek ammont kbir ta' voti għaddej fuq kull mejda. Imma l-Kunsilli Lokali għandna loġistika lesta, għandna ħsieb lest pjan li l-Kunsilli Lokali ħajinqasmu fuq 3 tim, l-erba' l-ħamis u l-ġimgħa, u hemm 23 lokalità u ovvjament peress li l-Kunsill Lokali tal-Imdina mhux se elezzjoni fih, hemmhekk ħaniġu b'22. U l-ħsieb u l-pjan huwa imwejjed daw imwejjed. Il-Kunsilli Lokali iż-żgħar ħajkunu qegħdin fuq mejda, imma mbagħad jistgħu jgħinu lill-imwejjed pereżempju ngħidu lil Birkirkara, lil Mossa li huma kunsilli ikbar. Ġefri Ellul, awguri għall-ħidma kollha li trid issir minnkom li qed issir bħalissa u li trid issir nhar is-sibt u l-ħadd li ġej fl-aħħar mill-aħħar l-attenzjoni tan-nies tkun hemmhekk. Tikkalkula bejn wieħed u ieħor il-partiti fiex forsi jiddikjaraw? Jew mhux parti mill... Mhux parti mill-rimit tagħna diffiċli ma... Insomma, sa nofsinhar fl-aħħar indik elezzjonijiet bejn wieħed u ieħor kien ikollna. Grazzi ħafna tal-li kont programm Ras Imbras mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u anke ssibuna fuq YouTube. Grazzi.